titla għal-peretrat, musu, għandin ħobbok ta' Tal-aħħar minuta ta' ħajtom, dejjem nafhom hekk flimkien, kien jitgezzes magħha. Ovvjament iħobb il-familja, dejjem niftakru l-mamma tiegħu meta ta' 94 sena kienet tkun għawdex. Ma kienx tgħaddi ġurnata li ma jċempillix minn Malta. Kuljum proġett. Ta' 90 sena, alla konna qegħdin għala 90 sena, u konna qegħdin krejna. Father's Day. Krejna xi jotta jew x'inhu x'kien hobbok, u kien hemm fuq xajdu. Jetski. Bil-qalzi twil u l-mis twila. U l-mamma bil-libsa. Sena għamlu Mari, għaddu sena għamlu xiex. Mejjet kien. Bil-qalzi twil u l-ħra wara, Twerwila. bil-motan, speed. Dik kwieta xat. Faċi ta' fuqa. U ġilura tal-erwe spiċċat il-bicċa, men qabel ma tlaqna l-ura għalla Mari, għalla sa' musa jarġa kolla ċansu, narġaw u rġa għamela. Il-mamma koka primissima. Imma u konservatissimu. U nibdaw nitqu, għax illum kulħadd di tal-aw, di tal-em, u l-frott u l-dak. Frott ma kien jieħu qatt. Ħaxix ma kien jieħu qatt. Bajt kull-jum, laħam u patata kull-jum bħed. U għex, 99 sena. Eżerċizzju qatt. U meta kienu jisifri u xi Michael follow hekk u jitlu ġo restaurant. U ma jew jkun mar ximkien u jordnawlu. Għax dejjem l-istess. Kif kontu tafu li rridu hekk? Ħalli tiġiġ laħab dejjem l-istess. Jew l-ilba ma jagħmilha jkunu ximkien. Dan ħobbu jien.